Thank you.
Gesù Kristu, fit-toroq żabbarin. Semmorru lura lejn it-Testament l-Antik u nsegwu kif għalkemm il-bniedem tbiet minn Alla, Alla permezz tal-profeti rid li jibqa' viċin tal-poplu tiegħu. Giuseppe mibjuh minn ħutu. Giuseppe kien wieħed mit-12
il-wilt ta' Jacob li minħabba lejra ta' ħurtu ġimi bju bħala sfjaf għall-20 biċċa tal-fidda. Giuseppi kellu dwan li jfisser il-ħon u din waslitlu biex jingħatalu l-agrat wara l-faraun. Bis-saħħa ta' Giuseppi l-Eġittu ma sofrix il-ġu. Kien permezz ta' Giuseppi li l-poplu ta' Iżrael daħal fl-Eġittu. Jochebed u Miriam. Jochebed hija omm Mosè, mara importanti fl-Antik Testament. E kif permezz tal-aġir tagħha irnexxiela salva lill-bina. Meta l-faraun ħareġ, għedit lil-kull tifel ludi li jitwielet jinqatel. Jochebed għamlet lit-tarbija tagħha ġewwa Offa u tefeta fix mara Nil taħt il-ħarsien ta' Miriam. Omm Mosè. It-tifla tal-farawni sabet din it-tarbija u adottata. Il-fidi ta' Jochebed salvat lil Mosè dak li kellu jkun l-ikbar profeta għall-poplu Ludi. Mosè u Aronne. L-isem Mosè jfisser salvat mill-ilma, isem mod ilu minn bint il-farawni li kienet sabitu fi xmara. Mosè kien il-magħżul ta' Alla biex jeħles u jmexxi l-poplu Ludi mill-jasar tal-Eġittu. Aronne kien imnebbaħ minn Alla biex jgħin lill-ħuf. Taħt il-gwida ta' Alla, it-tnejn flimkien mexxew il-poplu lejn l-art imwieda. Mosè kien dak li rċieva l-liġi fil-waqt li Aronne kien wieħed mill-qassisin għax kien Levita. Ġisuf laqa li kellu ma' Nikodemu bil-lejl qallu kif Mosè ra fosser fid-deżert hekk jeħri t-tieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem. Arka tal-Patt. L-Arka tal-Patt kienet waħda mill-iktar simboli strumentali tal-fidi u l-preżenza ta' Alla. Miksija minn kull naħa bid-deb li fija kien hemm it-twabel tal-Patt. Biqja tad-deb bil-manna u l-bassum ta' Aronne li minnu kien ħareġ il-wart. Fuq l-arka kien hemm żewġ kerubini tal-Glorja jgħattu lagħtu. Thank you.
Anna u Samuel. Anna hija eżempju tal-perseveranza. Anna ma setax ikolla tfal. Għamlet weda u qalet mulej tal-iżejġti. Jekk inti tħares lejn lem tal-qaddejja tiegħek u tiftakar fija u tagħtini tifel, jien nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu. U tqalet u meta wasal iż-żmien hija wildet iben u semmitu Samuel li jfisser Alla semani. Meta kiber Anna preżentat lil Samuel lill-Eli biex it-tifel jammar fid-dar ta' Alla kif kienet wedet u Samuel kien jaqdi fit-tempju tal-mulej. U baqa jikber qudiem il-mulej u ma ħalla ebda kelma milli qal Alla tmur fix-xejn. Huwa meqjus bħala wieħed mill-akbar profeti kien dak li mexxa lill-ewwel slaten ta' Iżrael, Sawl u David. Re Sawl, il-poplu ludi rridu jkunu bħal ġnus l-oħra u talbu li jkollhom sultan. Alla jilqad talba tal-poplu u jnebbaħ lill-profeta Samuel biex jidlek lil Sawl, wieħed mill-uldijiet ta' Benjamin, ħalli jkun re fuq il-poplu ta' Iżrael. Ma' żmien is-sultan Sawl ma baqax jimxi fuq il-kelma tal-Alla li kienet tasal mingħand il-profeta Samuel. Dan wassal li Alla jieħu s-saltna min-nisel tiegħu u jagħtiha lil David. Salamun. Salamun huwa magħruf bħala s-sultan ta' Iżrael li bena l-ewwel tempju f'Ġerusalem. Huwa magħruf għall-erf u l-ġudizzji li kien jagħmel. F'każ minnhom żewġ nisa kienu qed jiġġieldu dwar tarbija, bil-tnejn li huma sostnew li kienu ommu. Salamun ordna li t-tifel jiġi maqsum fit-tnejn u li kull mara tingħata nofsu. L-ewwel mara qablet imma l-om vera mill-ewwel talbet bil-ħniena li t-tifel jingħata lill-mara l-oħra. Salamun issa seta' jara ċar li l-mara li wriet modrija kienet l-om u tagħha t-tifel.
Isaia, Geremia u Ezekiel. Il-profeti Isaia, Geremia u Ezekiel kienu sinifikanti ħafna u relatati. Fi żmien li kienu profeti, dawn irċevew ħafna messaġġi u profezji mingħand Alla. U dawn għaddewhom lill-poplu magħżul ta' Alla. Huma msejħin bħala l-profeti l-kbar. It-tbatija ta' Ġesù kienet imbassra mill-profeta Isaija u stess ħabbar iżda ura fa' fuqu l-mar tagħna tabba bin-niket tagħna. Ester. Ester salvat il-poplu Ludi mill-erda. Is-salva l-pjan u l-weda li minn dan il-poplu kellu jitwielet is-Salvatur Ġesu Kristu. Ester tfajla Ludija kienet magħżula biex issir ir-reġina tar-re Assweru. Madankollu Haman, uffiċjal tal-qorti, kien ikkonvinċa lis-Sultan Assweru biex joħroġ editt li jeqret il-Lud kollu. Mordekaj, it-siju ta' Ester, kien talaba biex tersaq lejn ir-re u tgħidlu l-verità. Bit-talba ta' Ester, is-sultan reġalura mill-ordni biex jinqatlu l-lut. Ester ħarġet bil-kuraġġ billi provat li Alla jista' jsalva lil poplu tiegħu, anke meta s-sitwazzjoni tidher impossibbli. Ġuditta. Ġuditta hija mara ta' qawwa erojka. Kienet mara armla u bniedma ta' Alla. F'mument ta' tensjoni u gwaj kbir għal poplu Ludi, Ġuditta tkun kapaċi ssalva lil ġensa mill-ladu. Blajnuna ta' Alla tinżel fil-kamp tal-battalja u taqta' ras Oloferne biex hekk l-armata tal-Assiri tisfaxxa.
Ġuda. Imbagħad Ġuda l-Iskarjota wieħed mit-12 mara nt il-qassisin il-kbar biex jagħtihom lil-Ġesu f'idejhom. Huma taw 30 biċċa tal-fidda. Ġuda kien tom sinjal li dak li jbus ikun dak li jridu jaqbdu. Isliem għalik Rabbi jgħid Ġuda lil-Ġesu u jbusu b'tenerezza kbira. Ġesu jgħidlu, Ħabib, għalhekk ġejt int kienet bewsa li tradit lil-bini l-bniedem. Soldati Lut. Kif qabduh Ġesu għalilhom iskom ħriġtu għal xi ħallil armati bis-sjuf u l-bsaten biex taqbdu lili? Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju ngħallem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex iseħħ il-kitba tal-profeti. San Pietru u s-simbolu tas-serduq. X'mun Pietru kien wieħed mit-12 li Ġesu għażel biex jimxu warah. Miju naraw is-simbolu tas-serduq li huwa tħabbira taċ-ċaħda ta' Pietru. Ġesu minn qabel afżaħ li hu se jiġħdu. Meta Pietru sema s-serduq jidden, ftakar fil-kliem ta' Ġesu. Qabel ma s-serduq jidden, int tkun ġa ċħatni 3 darbiet. Thank you.
Erodi u l-mara. U d-din Pilatu, il-lut indikaw li ġesu kim il-Galilija. Għalek, dan id-deċieda li jibat li l-Kristu għant Erodi. Minħabba l-festi tal-Għid, Erodi, Antipa u kol kien qiegħed Ġerusalem. Erodi ferraħx ħinra li l-ġesu u t-tama li Kristu jwettaq xi sinjal u d-diemu. Madana kollu, ġesu ma jaqtax il-kurzita ta' Erodi. Infatti, ġesu baqa siket u dan id-dizappunta l-Erodi u l-soldati tijaw li libsu lu libsa tal-kulur jajat u jizzuvjetta u bieħ. L-armata rumana. Il-ġudea kienet taħt l-imperu ruman. Bekk l-armata rumana kienet tikkontrolla kollox. Fir-renju tal-imperatur Awgustu kien hemm tliet leġjuni. Fil-waqt li fi żmien Tiberju kien hemm erba' reġjuni. Dan juri l-preżenza qawwija tal-armata rumana ġewwa Ġerusalem u r-reġjun tal-madwar. Pilatu u Martu. Pilatu kien il-ħames gvernatur tal-Provinċja Romana fil-Ludija. Huwa magħruf l-aktar għax kien l-uffiċjal li mexxa l-ġuri ta' Ġesu u ordna t-tislib tiegħu. Pilatu kien jaf li kienet lejra li ġalli tomja tuħ lil Ġesu fideh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu ta' tribunal, Martu batet tgħidlu: Is li ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Barabba u s-soldat. Barabba kien priġunier mhix libra u ixta u qtil. Pilatu, li b'xi mod ħass li l-akkużi tal-qassisin kontra Ġesu kienu malizzjużi, ipprova joħroġ mid-dilemma billi staqsa lill-folla trid teħles lil Ġesu. Skont drawwa li bija darba f'sena, il-poplu seta' jeħles lil xi ħabsi li jażelu. Imma l-folla għajtet biex jeħlisom lil Barabba u lil Ġesu. Jisalbuħ. Żewġ ħallelin. Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ tirġiel ħatja li ħaduhom għall-mewt miegħu. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm, lilu lil-ħatja, wieħed fuq l-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Wieħed mill-ħatjin beda jgħajjar lil Ġesu biex isalva hu u lilhom. Imma l-ħati li ħorġ ċanfru qallu: Anqas minn Alla inti ma tibża.
tana hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu dak li ħaqna ta' kull m'għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Ġesu wiegħed lil dan tal-aħħar li dak il-jum stess kien se jkun miegħu fil-ġenna. Ġesu u lil sidna Ġesu ippreżentawlu s-salib u Ġesu għall-imħabba li jġibilna aċċettaħ bil-ħlewwa. U stess għalilna jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiċħad lilu n-nifsu jerfa' salibu u jimxi warajja. Min isalva ħajtu jitlifa imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Mulej, għatina l-grazzja li naċċettaw bil-ferħ lem u slaleb tal-ħajja u norbtuhom mal-volontà tiegħek. Nitolbuk Ġesu, għall-merti tal-waqgħat tiegħek, għatina l-grazzja li qatt ma naqgħu f'lebda dnub mejjet u lanqas venjal għal tal-apposta. Xmun minn ċirene. Xmun minn ċirene kien fi triqtu lejn daru wara ġurnata xogħol. Jiġi wiċċim biċ ma' dawk li kienu kundannati. Is-suldati ġeluh iġu għar is-salib fuq spalleh. Min jaf xi dwejja kbar għaddew minn moħħu meta bil-fors kellu jagħti l-għajnuna tiegħu lil wieħed minn kundannati. Fil-fatt kellu jagħmel li ma ridxu jaċċetta. San Mark mhux biss jagħtina isem iċ-ċerenew imma isem uliedu wkoll. Veronika. Il-ġrajja tal-Veronika ma nsibuhiex miktuba fl-Evanġelju, nafu biha permezz ta' tradizzjoni. Ma dana kollu l-esperjenza ta' din il-mara minn dejjem inżammet b'rispett mill-Knisja minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ħadd ma jaf eżatt isimha
ċitim sejħa il-Veronika, għaliex fuq il-maktur li bih il-xuttat wit ġesu baqa stampat wit Kristu. Ija l-vera ikona tal-wiċim għaddes tijaw. Kienet mara vera unika, vera unika fil-kuraċ taħħa, fil-rispett, fil-imħabba u fil-fedeltà taħħa lejn ġesu. Ma beżgħetx mill-folla, ma beżgħetx li tiġi assoċjata miegħu, ma beżgħetx li wara din l-esperjenza tiġi majra morba min-nies. Il-Veronika hi mudell ta' dan kollu. Kemm il-darba mulej nibża nagħmel il-ġid li xi ħadd imwarrab mis-soċjetà għaliex nibża li b'assoċjazzjoni miegħu magħha għax inkella s-soċjetà twarrab lili. Kemm il-darba xtaqt li noħroġ għonqi għal xi ħadd batut imma bżajt mill-għajdut tan-nies. Madonna, oħtommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħtommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu, Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu, hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Marija saret om l-umanità. Soldat bil-libsa ta' Kristu. Dawn huma simboli marbuta mal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta Sidna Ġesu wassal fuq il-Kalvarju u l-lut neżżawlu l-libsa li kienet imwaħla mal-pjagi tal-ġisem imqaddes tiegħu. Ħadu l-ilbis tiegħu u qasmuh ferba, sem lil kull wieħed minnhom. Kien hemm ukoll it-tunika, din kienet libsa blaħjata minn suġa minn fuq s'isfel li tellawha bix-xorti. Nitolbuk Ġesu, għal merti ta' din it-tbatija neżżana mill-fruqa, mill-imħabba ħażina ta' nanfusna u mill-pjaċiri tad-dinja u libbisna bil-umiltà u bil-qdusija. Nikodemu. Nikodemu kien membru tal-aqda tal-Farizej. Dottur tal-liġi l-Udija. Meqjus bħala li mallem f'Iżrael u membru tas-Sinedriu li f'dawk iż-żminijiet kien il-Qolti Suprem ta' Iżrael. Kien personaġġ li mill-kwalitajiet esterni tiegħu seta faċilment ikun meqjus wieħed bħala beżzieħ. Jibża għal-ġildu dan minħabba l-fatt li fl-Evanġelju dejjem jiġi deskritt bħala dak li kien mar għan Ġesu bil-lejl u li kien jiltaqa' miegħu bil-moħbi. Fil-waqt li meta miet Ġesu, il-paġna tinqaleb. Id-dixxipli li dejjem kienu jkunu miegħu sparixxew, marru jinħbew għax beżgħu. Fil-waqt li Nikodemu joħroġ fid-der u bla biża flimkien ma' Giuseppi ta' Arimatea biex jitfnu l-ġisem mejjet ta' Kristu li wkoll kien dixxiplu ta' Ġesu mill-moħbi. B'hekk naraw il-kontrast bejn id-dlam u d-dawl. It-tielet parti. L-aħħar parti tal-purċissjoni tikkonsisti fil-purċissjoni tradizzjonali Maltija, bis-sem tal-personaġġi tal-wedi u tfal li bsin ta' fratelli bis-simboli tal-passjoni u tad-duluri.
السبع كلمات. السبع كلمات من فوق الصليب يورو لانا أسبوهية تقلب الملاي جسو عن كيف دوك السيات مدلامة وكيف رتقاجونية. كل واحدة منهم تعلمنا تسفدانا وتنكوراجينا. الأول مسير أحفرلهم الكلمة تمحفرة وهنينة. التاني اللوم تكون الجنة مياي إوادة تسالفاتسيوني. التالت مرا أربنك توري الرسبتة جسو لين أمو ماريا. الرابع الله تيجي علش تلقتني تسبريمي طول بلاقيس تالكاستيك اللي كن فوق. الهامس عندي لاتش تيشت اللومانيتا ودباتية تالفدي. الستة كلش متموم إيا عايتا لوتا الريدة تالمسير سالحر. السبع مسير فديك نرهلوهي في السبيرتو تيجي الطلبة تفيدوش يسهيها في المسير. تالوادي تراديزيوني انتيكا مربوطة ما دون الزمنيت هي ديك تالوادي ناس لما طول السنة يكونوا قلو شجراتيا يو يشتيقوا يعملوا بنيتنسا كانوا يلبسوا في البرتشيسيوني تالجمع الكبيرة بوتشون موتي بالكتاين مربوطين ما ساعيهم بحالا بنيتنسا. احنا وكل في الفونتا قلبنا انا نندمو من ذنوبيتنا نرفو صليبنا ونمشو فوق الباس تاع سيدنا يسوع كريستو. issa li l-banda qed tkompli tieħu posta ġewwa t-toroq Beltin il-purċissjoni tkompli matul Triq ir-Repubblika, Triq Merkanti, Triq Melita u lura fi Triq ir-Repubblika. Il-lejla t-tajba u grazzi lil kulħadd.